l-istorja tiegħi bdiet qisu xi 12 years ago. Kont overweight, kont xi 120 kilos. U one fine day deċidejt li mmur li nagħmel xi ħaġa dwar insomma. Deċidejt li mmur f'dan il-ġim, insomma dik il-biża, taf kif. Bdejt it-training. U għara ftit xhur rajt l-ewwel riżultati. Għajt għaddej sakemm fl-aħħar kont inżil xi 40 kilos naħseb. Wara dik komplejt dejjem nistudja, nara fuq ikel, nutrition, training. Sakemm darba deċidejt qatt jiena ħanagħmel il-courses neċessarji biex nibda naħdem fuq din il-linja. Eventwalment għamilt hekk, llum il-ġurnata nista' ngħid illi irnexxieli, aħna għamel il-full-time job tiegħi, it's my dream job. Filli kont persuna kont attiv, ta' mhux ma kontx imma dak it-tip ta' bniedem nibżam il-ġim, ma noqgħodx attenċni wkoll. Fimt hekk bħal ħebi issa taqa' waħda dawwart kollox għal din ħajja. Mela, bodybuilding issimha magħha sewwa. Huwa body, il-ġismek u tibnih building sewwa. Mela you are building your body. Issa being already built. Tajjeb, jew starting from scratch. You have to build your body. Building your body means ġib is-saħħa, stamina, u eventualment ġib il-forma estetika li tixtieq inti. Kulħadd hija kapaċi, għamilta jiena stessu, jiena kont li fatlek 120 kilos, daqsiex bil-kemm niflaħ nitla' taraġġ, eventualment għamilt photoshoots nibarqaw għalija nnifsi kif ukoll għall-riklami ġifieri, tasal barra bid-determinazzjoni u rieda tasal żgur. Ikun min ikun. Tibda billi tissetja ovvjament il-ġurnata tiegħek sewwa. And there's no excuse, you will always find the time. Fejn ħassib is-siegħa ta' training għalik. Training għalik mhux bil-force jo' ġim, jista' jkun anywhere. Tiddeċidek hux ħatagħmilha waħdek, imma idealment ikollok lajnuna ma' xi ħadd, tasal u tibda l-eżerċizz. Imma ħafna drabi il-basics huma dejjem l-istess. Għandek il-body parts sewwa tittara li tolqothom. Fil-post speċifiku li trid inti, fil-ħin speċifiku għat-target li jkollok. U tqassam daqqa tagħmel pereżempju lower body, daqqa upper body, daqqa tagħmel min irid jagħmel jista' jagħmel body parts għalihom. Chest għalih, back għalih, shoulders għalihom. Dejjem jiddependi mill-target li jkollok. Hemm modi biex titrejnja to grow and to build muscle. U hemm modi biex titrejnja bil-weight biex tittonja. Issa n-nisa ħafna drabi ibatu ħafna black of toning. Sewa bil-weight inti tkun tissaħħaħ il-masil. Tneħħi dak ix-xaħam u tbaħfih li jkollok li tirreplejsih bil-masil. Allura ma jfissirx li inti ħad ikber, you are replacing defett bil-masil. Allura tkun iktar ferm, iktar soda u iktar pulita. Dieta hija qabel kont ngħid 100% imma it is very important sewwa, imma all iż-żomm programm, all iż-żomm li tikol healthy. Però importanti ħafna wkoll kemm għall-moħħ u kemm għall-ġisem li tkun daqsxejn bilanċjat. Ġifieri there's no extreme. Għax jekk ngħidlek 100% tfisser li you have to put your mind to the diet, qed taf kif. Importanti li ż-żomma, ż-żomma sew, imma bilanċjat. La jkun hemm overboard u laqqas. Imma tibda titraskura. There's a way in between li żomm il-bilanċ. Imma hija importanti ħafna to nurture yourself ovvjament biex tkun b'saħħtek u biex jirnexxielek tagħmel l-eżerċizzi li jkollok bżonn tagħmel tal-ġurnata. Iva kulħadd jista' jagħmlu m'hemmx etajiet, m'hemmx mara, m'hemmx raġel, kulħadd jekk ipoġġi moħħu hemm u jrid vera iva jasal. Il-biża kulħadd ikollu sewwa. Especially the first time, l-ewwel darba li tidħol ġo ġim, tibda tħossilku ħadd ħares lejk, il-fatt mhuwiex hekk.
għax kuħat ikun okkupat jew bla nifs qed jagħmel affarijiet tiegħu. L-ewwel passu importanti u huwa importanti għal kollox għax iġġib iktar saħħa fil-karattru wkoll u ovvjament is-saħħa fiżika. Jiena bħalissa qiegħed fil-kariga ta' Viċi President fil-Malta Bodybuilding Association fejn xogħli huwa li norganizza u nikkonvinċi atleti lokali biex jikkompetu u jieħdu sehem fil-events tagħna fejn eventwalment dawn imwasluhom biex jikkompetu barra minn Malta. Bħala federazzjoni u pajjiż żgħir għandna riżultati tajbin ħafna kemm fil-lokal kif ukoll barra minn Malta. U dejjem ikonna dawk l-atleti li jiksbu l-suċċess tagħhom u dejjem imorru l-qudiem. F'daw it-tip ta' competitions ovvjament li huma aesthetic, so when you're being judged by people, irid ikollok bażi ta' ġenetika tajba, vera, però rajna matul dal-aħħar żminijiet li hard work and determination ġieli they supersede il-ġenetika. Ġifieri mhux bil-fors li tkun genetically gifted, ovvjament jekk tkun qed se plus, però anke jekk m'intix tista' tasal u tkellna minn rebaħ u minn sar professional.